Friends of the Earth jinsabu diżappuntati ferm wara l-aħħar deċiżjoni tal-Gvern sabiex jipprojbixxi l-użu tal-e-scooters f'Malta. Fi stqarrija huma fakru kif matul l-aħħar sena u nofs rajna kumpaniji ewlenin involuti fit-trasport jispiċċaw jitilqu minn pajjiżna. Dawn il-kumpaniji ċedew l-operat tagħhom għal raġunijiet diversi li kienu jinkludu nuqqas ta' infrastruttura xierqa, problemi fejn tidħol sigurtà fit-toroq u nuqqas ta' appoġġ mill-Gvern u inċentivi għal alternattivi ta' mobilità sostenibbli. Dwar l-e-scooters istqarrija tirrimarka kif l-aħħar snin rajna inċidenti u frustrazzjoni qawwija mill-poplu u l-kunsilli lokali. Madankollu dawn huma kwistjonijiet li setgħu ġew indirizzati faċilment, iżda l-Gvern ma ħasibx fit-tul. Friends of the Earth saħqet li kieku l-Gvern ra l-opportunità li jipprovdi infrastruttura sigura u xierqa għal mobilità li tinkludi roti u scooters, seta' kien hemm sinerġija bejn il-promozzjoni ta' dawn il-modi ta' trasport u ma nsistew li l-problema mhumiex dawn il-kumpaniji jew l-operat tagħhom iżda n-nuqqas ta' ħsieb u l-mudell ta' infrastruttura li dan il-Gvern falla milli implementa.